Kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà. Il-ħamis fil-għaxija il-kap nazzjonalista Adrian Delija mar fuq l-istazzjon televiżiv tiegħu u fetaħ tank trement fuq min sfiduċja. Huwa kwota mill-Kostituzzjoni ta' Malta l-ola liġi fil-pajjiż li tgħid li l-kap tal-partit fl-oppożizzjoni għandu jkun il-kap tal-oppożizzjoni. Għamilt referenza għal dak li tajt il-Kostituzzjoni tagħna. Fl-artiklu 9, subartiklu 2, illi jgħid speċifikament illi għandu jkun il-kap tal-partit tal-ikbar grupp fl-oppożizzjoni illi jkun il-kap tal-oppożizzjoni. Botta ċara lil dawk li tradewħu sfiduċjaw, Delija semma li kulħadd irid jerfa' ir-responsabiltajiet tiegħu. Fakkar li d-deputati nazzjonalisti li l-kap tal-oppożizzjoni irid ikun kap tal-partit skont l-istatut tal-partit, iżda anki skont xtajt il-Kostituzzjoni. Kulħadd irid jerfa' ir-responsabilità tiegħu. Kull deputat illi ħajmur għand il-President ta' Malta irid jiddeċidi jekk irid ineħħi il-kap tal-oppożizzjoni jew le. Kull deputat irid jifhem xi jfisser illi jekk jitneħħa il-kap tal-oppożizzjoni dan minnu innifsu ifisser xorta illi huwa il-kap tal-partit illi jrid ikun il-kap tal-oppożizzjoni. Ftit qabel tkellem fuq il-medja tiegħu Delija għamel anki stqarrija fuq il-profil tiegħu fuq Facebook fiha esprima r-rabja tiegħu u qal li se jittieħdu l-azzjonijiet fl-istrutturi tal-partit fil-konfront ta' dawk li sfiduċjaw. Hawnhekk qal il-grupp ta' 17 il-deputat li sfiduċjah għalissa għadu parti mill-Partit Nazzjonalista. Fil-messaġġ tiegħu fuq in-net lil Teris Komodini Kakija li qed tiġi proposta biex toħodlu postu bħala kap tal-Oppożizzjoni, Delija qalilha li huwa għadu jokkupa din il-kariga kostituzzjonali. U semmiet l-Onorevoli Teris Komodini Kakija li minn hawn insellima. Dan mhuwiex minnu però u l-kap tal-oppożizzjoni illum huwa Adrian Delija għax bqajt il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Delija tenna li huwa ingħata mandat mit-tesserati u huwa se jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Ingħatajt mandat illi rrid nibqa' nwettqu. Lit-tesserati tagħna illi tajnihom is-saħħa, il-kelma, id-deċiżjoni illi jkunu huma biss illi jiddeċiedu min ikun il-kap tagħhom jien min se nitradihom qatt.